Mejna kjerta kulina, unin akom għal program miħor tal-MAFA MATCHDAY preview maħna in Naxxar Victorians. Għaddew, l-lum għanna żewġ protagonisti tal-logħba li għaddit kontra Olmi Hotspurs, logħba li sfortunatament tlifniha biskol minimu ta' wieħed b'xejn penalti fl-aħħar sekondi tal-logħba li nistgħu ngħidu kienu wkoll daqsxejn kontroversjali. Bis-saħħ hekk nistgħu ngħidu li l-Olmi issa salvaw. San Ġiljan ħajkunu relegati magħna għas-saġun li ġej fit-tieni diviżjoni tal-MAFA, però ħadna mhux ħażin pożittivitajiet mill-logħba li għaddiet. Illum għandi miegħi lil Robert Peplow kif ukoll lil Merkin Ferri. Kellna logħba ħassejt li kienet naqra ħjar mill-oħra li labna. Pass li għamilna passi l-qoddim u bħala tim. Dena nżomm aktar il-ballum, dena mmexxu aktar il-ballum. Bħala players ta' kontrina kienu ta' kalibri u forsi ta' kalibru aħjar minnha. Però nżammina ballum kena l-ispazju kena fejn nilagħbu, sfortunatament imbagħad tlajni fl-aħħar sekond tal-logħba u l-bol. Nippruvaw nippruvja l-performance tagħna kull logħba nibdew naħsbu l-assisi li ġej. Forsi nikkompetu s-season li ġej fl-aħħar mill-aħħar issa waqajna, issa iċ-ċans fejn uru li aħna l-karattru tagħna nibgħu saħħitna u nippruvaw sa nagħdilha forsi nġibu ta' xi plejers li nagħdu promotion. La performance naħseb kont pjuttost tajjeb għax l-ewwel darba laf il-pożizzjoni l-labt, defensive midfielder. Bħala performance kellna performance tajjeb ħafna. Kellna diżappuntati bil-riżultat fl-aħħar ftit, però naħseb ħadna ħafna fajt pożittivi mill-logħba. Għan li kwanna l-logħba pożittiva biex nintu xaġa minna u nkomplu nibnu fuqa għal-istaġun li ġej, s-sadik għal-mira tagħna. Kull logħba nipprovu nintu xaġa pożittiva minna u fl-istess kien nipprovu nġibu riżultat tajjeb u kollu. Logħba diffiċli ħafna. Mela, dak kien kollox għallum. Nispera li ħadtu gost tarawna. Bħal kull programm ta' qabel, aħna nistennukom biex tiqfgħu magħna. Kif għednilkom fil-programmi passati u anke-issa, aħna qfgħu sejrin sal-aħħar tal-istaġun, jiġifieri għadu għandna l-aħħar logħba kif qalu l-plejers ukoll qabel kontra Anglia Gunners. Din hija l-logħba fil-11 ta' Mejju fit-tieta u nofs Santa Lucia Grounds u nistennukom biex tkunu magħna biex taraw ukoll issegwu daqsxejn il-performance kif qed isemmu l-plejers tagħna fil-programmi ta' Naxxar Victorians fil-MAFA. Kif qed tilkom qabel nistennukom biex tiqfgħu magħna għall-programm l-aħħar wieħed ta' dan l-istaġun kif ukoll programm speċjali wara l-istaġun. Jien ma bħal xejn ngħidilkom, lif grazzi u narakom. Ciao ciao.